Fil-waqt li palissa d-dajjina talaqat ta' konsultazzjoni qabel jitħabbar il-budget tas-sena d-dieħla, l-iktar punt komuni bejn il-unions u l-korpi kostitwiti huwa ħtieġa li immedjatament issir pjan nazzjonali, pjan li jsarraf xogħol ta' kwalità. Dan għaliex fl-aħħar snin iħassew sew in-nuqqas kbir ta' pjanar u l-fond li pajjiżna jeħtieġ ibiddel id-direzzjoni. Dan huwa l-punt li Parti Nazzjonalista issa ilu snin jinsisti dwaru iżda il-Gvern baqa' jwebbes rasu bil-mudell ekonomiku tiegħu li wassal għal splużjoni fil-popolazzjoni u daqq enormi fuq l-infrastruttura kollha ta' pajjiżna, inkluż is-sistema tal-provvista tad-dawl, is-sistema ta' drenaġġ, konġestjonijiet kbar ta' traffiku u fullar fl-isptarijiet. Dwar il-ħtieġa ta' pjanar qed titkellem ukoll il-General Workers Union fil-fatt f'laqgħa li kellha mal-Prim Ministru u ta' Ministri, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja għalli sabiex kulħadd jimxi l quddiem u kulħadd jigawdi mis-suċċess tal-pajjiż jeħtieġ il-ħolqien ta' viżjoni nazzjonali strateġika u pjan nazzjonali li jsarfu f'xogħol ta' kwalità u kundizzjonijiet tax-xogħol mill-aqwa. Joseph Buġeja saħaq li bekk naraw mobilità soċjali għal kulħadd u permezz hekk it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna jinfirex ma' kulħadd. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union semma wkoll il-ġlieda kontra l-inflazzjoni. Dan għaliex l-għoli tal-ħajja hija xi ħaġa li qed tħalli lill-poplu Malti u għawċi għall-kubtej. Intant, General Workers Union qed tirreferi anke għal proposta li ilha snin tisħaq fuqha ħtieġa ta' sħubija awtomatika fi trade union għal kull ħaddiem biex bekk ħadd ma jiġi sfruttat.